Preview. Preview. Merħba t-telet program mis-sensiela Formula Predictor. Iva, erġajna l-ura wara li s-sajnus, l-influenza u s-laleb kolla inqalaw li għal-weekend ta' Monza, ma issa nistaw nejdu li għan fully back to health, jien erġajtaw miegħi Wayne, kif aħna? Alright, ta' li ikolli weekend aħjar, pero s-sanaraw. Mela, qabel xejn ta' jiblu kol infakru segwaċi ta' s-situazzjoni wara żewġ tiġrijiet li tara li b'11 punt u Wayne li għadu irrid jiftaħ il-kontijiet fejn jidħol l-istaġun ta' Formula Predictor. Biss din id-darba anki kif qegħdin taraw fil-bandiera li għandi fuq l-isfont, din darba semmorru fit-trakka fejn jista' jkun li ħanaraw naqra rwifed umu għaliex hija trakka favorita miegħek. U mal-ħabib ta' Nendru Zarf li nixtieq minnaw nsellem it-trakka ta' Baku Wayne. Leħe, Baku dejjem tipproduċi forsi biex laqwa trakka racing, pero chaos dejjem ikun hemm. Mela, tajjeb wis, mela nibdew għal daqstant il-predictions tagħna għal dan it-tmiem il-ġimgħa u nibdew bħas-soltu bl-akbar sorpriża. Din id-darba ser nibda jiena il għaliex fl-Olanda bdejt inti Wayne. U jiena l-akbar sorpriża għalija sejra tkun Franco Colapinto iġib l-ewwel punti tiegħu għal dan l-istaġun. U se ngħid għalfejn qed nilgħab il-karti tiegħi fuq Colapinto d-darba. Colapinto s-sena l-oħra kellu tmiem il-ġimgħa tajjeb ħafna fuq Williams illi pressa poco qiegħda fuq l-istess livelli tal-Alpin ta' din is-sena u għal daqstant nemmen illi din id-darba l-Arġentin se jirnexxielu jġib il-punti infakukom is-sena l-oħra Colapinto kwalifikat 8 f'Baku u spiċċa 9. Wayne. Jiena bħala l-akbar sorpriża ħajkolli ngħid li is-Sauber ħajġibu double points, jiġifieri Hulkenberg lura fil-punti u Bortoletto jibqa' fil-punti. Naħseb li qed ikollhom weekend tajbin, il-karozza tidher li għandha pace tajjeb u naħseb li ħatkun ukoll favorixxihom għal fatt li Baku kapaċi naraw ħafna DNFs, ġili ġrat u għandhom ġiġ drivers li għalkemm Bortoletto għadu rookie xort għandhom ġiġ drivers li huma kapaċi just waslulek they can drive the car home, jiġifieri dak li qed ngħid. Naħseb li jġibu double points. Naħseb li tagħmel sens il-previżjoni tiegħek. Issa, mislaqwa sorpriża immorru għall-akbar diżappunt. Wayne, naraw biex ħireġ. Jien ħan tfanqa mossa hekk. Però jiena ngħid li il-McLaren mhux se jirpu il-constructors il-ġimgħa. L-istess qed nistenna tiġrija fejn ħajkun hemm xi chaos, xi ħaġa ħajjiġri u jekk naraw riżultat differenti minn tas-soltu. Mela, tajjeb wis jiena ser l-għażel illi immur għal Sir Lewis Hamilton illi ikollu tellieqa diżappuntanti mill-ġdid.
U meta ngħid tellaq disappuntanti mill-ġdid barra mill-ewwel sitta biex inkunu wkoll ċari għal fini tal-predictions tagħna. Jikompli il-Via Crucis ta' Hamilton għalkemm hawnhekk m'għandux xi rekord daqshekk gravi, imma ma nafx għalkemm il-Ferrari possibilment se tkun tajba darba ma naħsibx li s-Surwiċ ser ikun qiegħed iġib riżultat tajjeb fit-toroq ta' Baku. Mela, immorru biex nara. Nafa fej għaziltek, Antonello. Se kompli. Eh? Nafa fej għaziltek Hamilton, kompli. Għana rekux vera. Right. Tajjeb, għandi kużda biex nara xandek f'moħħok int. Mela, min naħseb li ser jieħu l-pole position f'din it-trakka nhar is-sibt li ġej. Min naħsbu, infatti. U jiena għandi frasi illi il-bniedem li sieħu l-pole position nhar is-sibt li ġej ser ikun Charles Leclerc. Għalek. Leclerc għalli tħaj kollu weekend bizappuntanti, se jkun wara Leclerc, u. Leclerc, d-trak għandu ħabta ebbellaħ l-teammates. Eżattu, mux dik biss, ma rridux ninsew li Leclerc hawnhekk ġab żewġ poles konsekuttivi u il-Ferrari potenzjalment tista' tkun tajba fil-lowdown forsi għal daqstant nemmen illi ċali jista' jkun illi jaħsadna. Prattikament għamilt l-diskors inti wejn, ħanaraw bista toħroġ. Ija, le ħattili. Lowdown forse Red Bull rajnija tajba, Monza. Pero, ħanazzel il-Piastri għal-pol. Naħseb li s-sena li għaddiet kellu tiġrija ħafna tajba, ġodin it-trakka, u naħseb li kapaċi kompli din ir-ran li għandu ġodin it-trakka. Sewa wisq, mela, immorru għal-ħadd u naraw min ser jispiċċa fit-tielet post. Wejn? Fit-tielet ħanejt li Charles Leclerc. Propjament, qed nistenna li Charles Leclerc iġib pole, però Antonello ħattili. Imma xorta waħda naħseb li fej jiġi space il-McLaren ħajkollhom vantaġġ kbir fuq il-Ferrari, rajni kemm il-darba di Leclerc iġib pole karozza mediokre ġoddu nitrakka, rajni fl-2023, 2021, però mbagħad fejn tidħol tiġrija ħata qalura. U naħseb li Leclerc ħajkollu jgħaddi minn din is-sitwazzjoni, ħajkollu jgħaddi minn din is-sitwazzjoni, però issa naraw. Mela, jiena għat-tielet post nażel lil Lando Norris. Nemmen illi għal-kontlarju ta' dak li qed taħseb inti, Wayne. B'xi mod il-McLaren naħseb li se nkunu hemm, b'xi mod għalkemm nemmen li se tkun telliqa fejn nistgħu naraw is-sorpriżi, u iva nemmen li Lando kapaċi jispiċċa fuq il-podju anke ġewwa Baku. Mela, ħammorru biex naraw min naħsbu li se jispiċċa fit-tieni post issa. U jiena l-għażla tiegħi ser tmur għal Charles Leclerc li xorta waħda nemmen illi ma jirbaħx it-telliqa imma li d-darba xorta waħda iċċali jirnexxielu jagħmilha fuq il-podju. U inti wejn? Jiena ħanilagħba sejf għal fatt li issa tkun attattiv. Fejn qed id-diżappunt nistenna li l-McLaren ma jkunx iċ-championship, għan prova ngħid xi ħaġa kontra, forsi nolqot waħda ma tafx kif għax bħalissa daqs mhux tal-leħjer naqta. Jiġifieri it-tieni post ħa ngħid Lando Norris. Naħseb li kapaċi ġib it-tieni, għandu l-karozza biex iġib it-tieni post u naħseb li ħajkollu l-vantaġġ fuq Leclerc. Mela, l-aħħar ħaġa mhux l-inqas min naħsbu li se jirbaħ il-Grand Prix tal-Azerbajġan nhar il-ħadd li ġej.
Udem fidejk Wayne. Moħħi qed jgħidli Piastri, ma lajk xi ħaġa tgħidli xi ħaġa oħra. Għażel qabel ma nixelu. ħanaqbad qaret, jaf, I might regret this, imma ħanaqbad ngħid Piastri għal-fini ta' nilab safe. L-istess, għandu rekord tajba ġiddin it-trakka naħseb jkollu l-vantaġġ fuq Norris ukoll. Sewwa wisq, mela, il-Piastri ħattuli, jiġifieri jekk kellek xi pjan ta' tattika naħseb li rnexxa għax din darba kont inti li tkellimt qabel, mela allura se jkolli nażel driver ieħor jiena. Mhux McLaren. Eżattament, għax diġà żilt il-Norris jiena, mela ħammur fuq Verstappen. Ir-Red Bull hawnhekk kapaċi wkoll jgħidu tagħhom. Verstappen ukoll flow downforce ġewwa Monza rajnih li mar tajjeb. Għal kemm ma kellix l-intenzjoni illi nużaħ rebħa la ħadt li l-Oscar Wayne ser kolli immur Eżattament. għal-Max. Jiena kienet tiġini frasi ħabba l-low downforce, però l-biża tiegħi kienet ngħidlek il-verità. Din naħseb l-unika trakka tiegħu fejn kien qed jiġi beaten by Sergio Perez. Jiġifieri mhux waħda mill-aqwa trakek tiegħu ikolli ngħid il-verità. Issa naraw, kif jgħid il-Malti minnu l-aqwa iħawwel. Infakrukom li dan il-video wkoll jinsab disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna fejn ħeġġukom biex tagħmlu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut illi aħna nkunu qegħdin noħorġu minn ħin għal ieħor. Infakrukom illi iżjed tard illum jekk qegħdin taraw il-programm live għal ħabta ta' 8:09 joħroġ il-programm id-bassir fejn id-darba jien mal-kumplament tal-kollegi tal-futbol ser nkunu qegħdin ntukom ħarsa lejn l-aqwa lobijiet illi ser konna mix-xena lokali u internazzjonali. Infakrukom ukoll il-riżultati ta' Formula Predictor joħorġu it-tlieta filgħodu jew it-tlieta wara nofsinhar. Wayne, nagħlqu hawnhekk, insalmu s-segwaċi tagħna, ħudu ħsieb u naraw min se xilu iġib l-aktar punti ġewwa Baku.